Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu Tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Wieħed, warda, wiċċ. Hello tfal, kif intom? Skużawni ta' ma kont qed nagħmel ix-xogħol tal-iskola u rid naħseb xi kliem li jibda b'littra W. Għandna ittra ġdida, littra W. Tidher qisha kuruna bi 3 ponot, mhux veru. Tafu x'qisha wkoll tfal? Qisha littra V. Imma għal darbtejn. Laħwinna. Ejja nikbu ftit flimkien. Ser nibdew minn fuq u ninżlu l-isfel. Imbagħad ser nerġgħu nitilgħu il fuq, imma sa nofs tal-ewwel linja. Issa nerġgħu ninżlu l-isfel u nerġgħu nitilgħu sa fuq net. Kemm iddum titlaw tinżel din l-ittra ħej. Tistgħu tgħinuni nsib ftit iktar kliem li jibdew bl-littra W? Werqa. Dik insibuha mas-siġar. Wirdina! Ma dogi besawni jien! Nafuħra. Dawn tfal. Widnejn! Jew anka widna waħda hija tajba. Tafu xi oħrajn intom? Okay, tafu x'ngħidulu dak il-passaġġ fil-kampanja li jkun daqsxejn dejjaq. Weeds! Bravi! Bħal dan ara. Prosit ħafna tfal! Tetu qiegħed barra jimxi fwied fil-kampanja. F'daqqa waħda jara xi ħaġa stramba ħafna mal-art. Dak kappell kbir u iswed. Tetu jirsaq viċin. Dan mhux kappell normali, dan kappell maġiku. Il-kappell jidher vojt minn ġewwa, imma meta Tetu jdaħħal idu fih, isib xi ħaġa. L-ewwel ħaġa li joħroġ hija werqa kbira u ħadra. Tetu jdaħħal idu mill-ġdid u din id-darba joħroġ ħafna weraq oħra li jibdew itiru u jisfnu mar-rieħ. Il-kappell għadu mimli sorpriżi. Tetu jerġa' jdaħħal idu u din id-darba joħroġ xi ħaġa tal-plastik b'żewġ widnejn twal. Din widna ta' fenek tal-karnival. Tetu jpoġġiha fuq rasu, jitbissem u jibda jaqbes qisu fenek. Tgħid fadal xi ħaġa ġewwa, jiddaħħal idu u jiġbed xi ħaġa twila u rqieqa. Dan wajer twil u kulurit. Għad fadal ħaġa waħda żgħat fil-qiegħ tal-kappell. Tetu jiddaħħal idu u jħoss xi ħaġa titkaxkar. Wiċċ Tetu jinbidel. X'sab issa? Il-laħwa sab warda ħamra. Kemm sabiħa ser iżomma u jtija lil Meme. Min jaf kemm ser tieħu gost. Tetu jibda jidħak. X'kappell maġiku dan? U kemm kien hemm affarijiet strambi b'littra W. Littra W. Wiċċ. Weraq. Warda. Wirdina. ABC, danu tal-Malti l-alfabet. D, F, inkantaw kollu mill-A sa Z.
Littra W. W. Wieħed. Widna. Wiet. Tfal, għandi dan ir-ritratt maqsum f'erba' biċċiet, bħal jigsaw puzzle, imma l-biċċiet tħawduli. Tistgħu tgħinuni nitfaħħom flimkien? Iva, ejja nibdew. Bħala referenza ta' kif suppost għandu jiġi, għandi r-ritratt it-tajjeb. Huwa ritratt ħelu ta' tetu u l-ors favorit tiegħu. Ħanibda b'din il-biċċa u nkompli nibri madwara. F'din il-biċċa tar-ritratt qisu għaw idejn tetu jżomm l-ors. Issa għandi din. Din qisha l-parti ta' ras tetu. Tgħid tidħol hawn. Le, mhux tajba ta'. Forsi hawn. Iva, toqgħod perfetta. Issa din. Imma kull ma jidher hawn huwa l-ħajt tal-kamra ta' tetu u biċċa minn widnejh. Diffiċli din. Nippruvaw f'dan il-post. L-aħwa daku il-post it-tajjeb. Mela l-aħħar biċċa tmur hawnhekk bil-fors. Proset tfal, ir-ritratt għaqqadnieh. Illum rajna littra W bħal wiċċ, weraq, warda, wirdina, widnejn, kemm hemm. Issa, kull ma tridu tagħmlu, fitxu aktar kliem li jibdew b'littra W. Tistgħu taraw id-dar, tistgħu taraw fit-triq u forsi anke l-iskola. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim.